Sali naqraw mill-Vanġelu skont Mattew, kapitlu 27, u nibdew minn vers 45. Issa, mis-sitt sija l-qudiem waqgħet dalma fuq l-art kollha sat-tisa' sija. U madwar disa' sija Ġesu għajat bil-ħenoli billi qal: Eli, Eli, lema sabaqtani. Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex abbandunajtni. U xi wħud minn dawk bil-wieqf hemmhekk kif semgħu qalu: dan qed isejjaħ lil Elija. U wieħed minnhom dritt ġera u ħa sponża u mlija bil-ħall u qiegħda madwar qasba u sqieħ. Mal-bqija qalu: ħalli naraw jekk jiġix Elija jsalvah. U x'in Ġesu reġa' għajat bil-ħenoli radd l-ispirtu tiegħu, jiġifieri miet. Amen. Ġesu darba attenda tieġ u maħabba xi management fjak li kien hemm dakinhar ma kkalkulaw sewwa l-inbit ma servix u Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. Ġesu ir-risposta tiegħu kienet daqsxejn sorprendenti meta qal lilha mara: x'inhu dan għalija u għalik? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. X'rid jgħid? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu kellu qudiemu appuntament, kellu missjoni xi wettaq f'din li huwa sejħilha is-sija tiegħi. Aktar tard naqraw li Lut pruvaw ħaġruh, imma Ġesu skappa u ma rnexxilhomx għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Meta marru xi Griegi biex jaraw u jiltaqgħu miegħu, Ġesu ara fil-sija tiegħu qiegħda toqrob. Ma mbagħad finalment lejliet il-passjoni tiegħu, Ġesu qolla ħarsu les-sema u talab il-missier u l-ewwel ħaġa li qallu: Missier, waslet is-sija. Waslet is-sija. Igglorifika lil-ibnek biex ibnek ukoll jigglorifika lilek. Ġesu ġib fid-dinja biex jigglorifika lill-missier biex juri ta' bilħaq il-ġustizzja, il-ħniena, l-imħabba t'Alla lejna il-bnedmin. U Ġesu kien glorifikat għalkemm l-ikbar umiljazzjoni tiegħu kienet fuq is-salib. Fl-istess ħin ukoll meta Ġesu kien molli fuq is-salib kien glorifikat. Fattu stess jgħid, meta jiena nkun molli l-fuq, qed jirreferi għas-salib, meta nkun molli l-fuq, niġbed il-bnedmin kollha lejja. Araw is-sija ta' Ġesu issarfet fis-salvazzjoni tagħna. U f'dan il-rakkont li Mattew ħallilna l-ewwel ħaġa li tolqotna kif issa Ġesu huwa msammar mas-salib illi min nofsinhar sa tliet sigħat kien hemm dalma fuq il-pajjiż. Xi wħud jaħsbu li hija xi eklissi tax-xemx li hemm possibbli. Għaliex fi żmien lejt il-qamar dejjem ikun kwinta. U allura eklissi solari, eklissi tax-xemx hija possibbli. Dik hija dalma straordinarja. Dalma li Alla fil-providenza tiegħu waqqa fuq il-pajjiż biex juri il-ju kien qed jiġġudika d-dnub fibnu stess. Qed jiġġudika d-dnub. Id-dalma fil-Bibbja hija sikwit simbolika jew espressiva tal-ġudizzju t'Alla. Meta Alla kien qed jiġġudika lill-Eġittu fi żmien Mosè, wieħed mill-kastigi x'kien? Dalma taqtaħħa b'sikkina għal 3 jiem sħaħ. U l-pajjiż kollu ħlief f'Goshen fejn kienu jagħmru il-lut. Alla qed jiġġudika lill-Eġizzjan u l-Farawni miegħu. F'Amos Alla jgħid nikkawża li x-xemx tinżel f'nofsinhar u ndallam l-art f'nofs il-jum. Għal darba oħra espressiva tal-ġudizzju tiegħu. Alla id-dnub bil-fors irid jiġġudikah. Bħalissa qegħdin ngħixu f'dinja fejn il-ħażen jirrenja u l-ħażen jgħaddi l-qudiem u frattant Alla xi darba oħra
kif kien jgħidu mis-Sirijiet Alla ma jħallas bis-Sibt. Vera? Ma Alla ċertament jiġġudika d-dnub. U fuq is-salib iġġudika d-dnub ta' dawk kollha li xi darba oħra għad ikunu fil-preżenza komfortabbli tagħna. Din id-dalma infatti interessanti ngħidu kif anke Tertuljan li kien jgħix 200 sena wara l-Apostli jikteb illi diversi awturi ta' żmien u ma kunux insara isemmuha id-dalma kienet dalma illi baqgħet ovvjament tissemma il għaliex x'kienet il-kawża tagħha il-Bibja tgħidilna Alla qed jiġġudika d-dnub f'ibnu Ġesu. U allura nifhmuha wkoll kif Ġesu meta ried jiddeskrivi il-ġudizzju illi bih Alla jiġġudika lil min imut mingħajr indiema mingħajr ma jkun fittex refuġju f'ibnu Ġesu. Ġesu iddeskriva l-infern bħala dlamijiet, vera? Bħala dlamijiet. Li dawn ikunu mixħutin il-barra fid-dlam l-ibad. Dik is-separazzjoni minn Alla fid-dlam. Għana ġili għata d-dawl u ma ħossnux komdi. Vera, tibda t-tikrasek, għax mux naturali. Anke nasib jena ħafna nies, anke meta jordu bil-lejl, ikun rridu dik id-daqxajn ta' nightlight mixol fil-kuritur. Dik id-dlam ċappa, jisa tifgana. Ġesu għawek qiegħed jesperjenza dan il-ġudizzju fuq innifsu bħala rappreżentant ta' niesu. Li kieku kellna nieħdu l-ġudizzju tal-Alla fuq nfusna posta jkun fl-infern. Ma Ġesu ħadu fuq innifsu. Ġesu illi iddeskriva lil innifsu bħala d-dawl tad-dinja. Ġien huwa d-dawl tad-dinja. Li jimxi warajja ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Dak il-ħin id-dlam niżel fuq id-dawl biex ngħidu hekk. Ġesu elbu dik id-dalma elba. Dik id-dnub samru mas-salib. U għalhekk naqraw illi madwar id-9 sija ġifieri t-3 tal-nofsinhar Ġesu miet fis-6, ftit qabel is-6. Madwar id-9 sija Ġesu qajed bil-ħenoli billi qal Eli Eli lema sabaqtani. Il-lingwa tiegħu l-Aramajk. Ma kien jiġbaħ il-ludi imma differenti. Kienet il-lingwa tal-lut dakinhar, ġifieri l-Aramajk, Ġesu bl-Aramajk jitkellem. U hawnhekk l-Evanġelisti interessanti kif hemm ċertu frażijiet bħal anke lit-tifla li qajjima mill-mewt tal-lita kum tifla u jiġbaħ il-Malti. X'anke Eli El Eloah fil-qosor Alla u Eli bħal ma tgħid missieri missier tiegħi. Okay? Eli Eli lema sabaqtani. Il-sens tal-abbandun li Ġesu esperjenza fuq is-salib. Ebda moħħ uman mu kapaċi jifhem jew jiskandalja. Hawnhekk fejn għandna l-ikbar rivelazzjoni tal-imħabba tal-Alla, is-salib. Għalhekk ħabb id-dinja li taliba waħdini tiegħu. Is-salib huwa wkoll l-ikbar rivelazzjoni tal-ġudizzju tal-Alla. L-Alla jiġġudika d-dnub. Is-salib huwa wkoll l-ikbar turija tal-ġustizzja tal-Alla. Illi Alla ma jistax jaħfrinna mingħajr ma id-dnub ikun imħallas. U allura din id-dalma li waqgħet fuq Ġesu illi ħass l-agonija, ħass il-waħx, il-twejr estrem tal-abbandun, is-sentimenti tiegħu kien diġà qiegħed isofri estremament fiżikament. Tant kien dajjef li anke xmun kellu jerfalu il-minduda. Kien ukoll eżawrit emozjonalment bit-tajjir u l-insulti li qala.
meta kien imdender fuq is-salib, immissa l-ar ħaġa. Is-sens ta' abbandun anke mill-missier. Il-missier l-Iben u l-Ispiritu Santu huma Alla wieħed mill-eternità. Ħaġa waħda flimkien. U Ġesu hawn kien iħoss bħala bniedem ovvjament, qed iħoss il-firda, is-separazzjoni minn Alla. Minn Alla li hu dejjem qal jiena dejjem nagħmel ir-rieda ta' missieri. U frattant il-missier warbu. Il-missier taħ il-ġemb din hija għajta emozjonanti u intensa ta' Ġesu. Infatti jgħid li għajat mhix bespisa ta' disprament, Ġesu mhux hawn disprat, imma qiegħed iħoss fih innifsu bil-toqol, bil-pis tad-dnub tiegħi u tagħkom. Il-dnub joħloq dik il-firda gid-dabien bejna u bejn Alla. Ġesu ħada fuq innifsu. Frattant il-lajta tiegħu turu wkoll fiduċja f'Alla. Ma kienx qed iħoss, ma kienx qiegħed igawdi dik il-xirka, dik il-komunjoni ma' Alla dak il-ħin. U frattant l-Alla jgħidlu Alla tiegħi. Xorta ba' Alla tiegħi. Għajta agonizzanti, però mhix għajta ta' inkredulità. Xorta waħda kien qed jafda f'Alla. Infatti l-aħħar diskors, l-aħħar sentenza li qal qabel ma miet kienet propjament missier fidejk jiena nikkommetti l-ispirtu tiegħi. Hawnhekk f'din il-dalma Ġesu l-sentimenti tiegħu kienu iżjed agonizzanti għaliex huwa l-qaddis tal-Alla. Imma huwa l-uniku bniedem li mexa fuq it-trab tal-art kif nagħmlu aħna illi qatt ma xellifa ma' Alla. U frattant jirċievi da trattament ta' separazzjoni li jħossu separat minn Alla. Alla abbandonajtni, li tesprimi d-dija din id-desolazzjoni ta' Ġesu. Illi kienet jerfa id-nubiet ta' ħafna għalhekk ħassu hekk. Kienet jerfa fuq innifsu id-nubiet ta' ħafna. U stess kien iddikjara illi bin il-bniedem ma ġiex biex ikun servut biex iservi. Biex jagħti ħajtu bħala riskatt għal ħafna nies. Bħala ħlas biex minnu n-nies li huma fil-jasar jinħelsu, ikunu liberati. Ikunu igawdu l-ħelsien ħalli iva jkun jistgħu jaqdu lil Alla fil-mħabba u fis-sinċerità. Ġesu sofra dan l-abbandun divin illi kien jistħoq lilna. Lilna kien jistħoq. U frattant Ġesu rafaw fuq innifsu. Però dawk in-nies li jibqgħu jagħtuh darhom u jibqgħu jitmasħru, jew jikkritikaw, jew jiddubitaw mingħajr ma jqiegħdu l-fiduċja tagħhom f'dan li Ġwan il-Battista se jaħlu il-ħaruf tal-Alla li jneħħidnu b'tad-dinja. Għal dawk in-nies Ġesu finalment qatt jgħidilhom dal-kliem ta' twerwir. Itilqu minni ja misħutin fin-nar l-etern ippreparata x-xitan u l-anġli tiegħu. Minn dak in-nar Ġesu ħarisna. Minn dak il-kastik, minn dak is-separazzjoni, Ġesu ħabbibna mal-Alla. Ħabbibna mal-Alla l-missier, ħadem ir-rekonċiljazzjoni tagħna. Daħal responsabbli għal ħtijiet tagħna ġifieri ta' dawk li jafdawh, jemnu fih, u allura kellu jsofri dis-separazzjoni mill-missier li fih kien qed jiġġudika d-dnub tagħna. Sikwit il-Bibja titkellem fuq x'irnexxielu jagħmel Ġesu fuq is-salib. Ebrej kapitlu 9 jgħidilna li Kristu kien offrut darba biex jerfa' d-nubiet tal-ħafna. U għad jidher għat-tieni darba dil-miġġa tiegħu qegħdin nistennew aħna u nitolbu għalija kuljum tiġi salt nagħtek.
nixtiequh li Ġesu jerġa' jiġi biex jiġborna vera. Għad jidher għat-tieni darba mhux biex jitratta mad-dnub. Għaliex? Għad diġà tratta mad-dnub. Fuq is-salib tratta mad-dnub. Id-dnub samru mas-salib. Ħajjarġa' jiġi mhux biex jitratta mad-dnub imma salvazzjoni ta' dawk illi jkunu qed jistennew bil-ħeġġa. U ġifieri illi t-tama tagħhom tkun allaċċjata, tkun imqabda miegħu u miegħu biss. U hija xi ħaġa tremendament sinifikanti fejn l-awtura jgħidilna l-Ġesu kien offru darba għad-dnub. Darba. Il għaliex bil-mewta waħda tiegħu is-siwi il-valur tagħha hija għal dawk kollha illi għad ikunu salvati. B'mewta waħda, offru darba, dik il-mewta la tista' tiġi mġedda, la tista' tiġi repetuta, la tista' tiġi perpetwata, hija mewta storika illi għandha ħsad trement. Is-salvazzjoni ta' ħafna rwieħ. Għaliex ħanerġa' nsaqsi, għaliex Ġesu kien mitluq fuq is-salib? Għaliex kien uħassu abbandonat? Nistgħu nsemmu diversi raġunijiet. L-ewwel kien l-scapegoat. Ma nix kelma Maltija, forsi l-iktar li tqarreb il-moza espjatorja, ma meqqat semaħħa din. Għax il-Taljani jekk ukoll jgħidu il-moza espjatorja. Waħda mill-festi tal-Lut il-Jom Kippur il-Qasas il-Kbir kien iġbulu żewġ możiet, waħda joqtolha u l-oħra kien ipoġġi jdejh fuqha jistqar id-nubit tiegħu u tal-poplu, mbagħad tkun hemm raġel mqabbad apposta jagħmilha ħannieqa ma' onqa u joħodha fid-deżert jifridha mill-komunità, mill-merħla tagħha u hemmhekk jitlaqa. U ħadd ma jafsal minnha. Ġesu kien il-moża espjatorja illi ħafu id-dnubiet tagħna u dak id-dnubiet ikkanċellhom. X'sar minnhom m'għadhomx jesistu. Bħalma dik il-moża mitluf fid-deżert ħadd ma jaf sar minnha. Stampa sabiħa ħafna. Ġesu il-dnub fuq innifsu tant li eliminah u temmu. Xi ħaġa li Iżajja mal-profeti l-oħra jiċċelebra fejn jgħid pereżempju żgurament il-għali tagħna u nnifsu refa' qed jitkellem dwar il-Messija. Nafu li huwa Ġesu. L-għali tagħna u nnifsu refa' u ġar id-dwejjaq tagħna u frattant aħna infusna tmajnieh bħala milqut midrub minn Alla u afflitt. Iżdu kien minfut bil-lanza, bis-swat, kien minfut minħabba trasgressjonijiet tagħna, minħabba d-nubietna. Kien misħuq għall-inikwitajiet tagħna. Il-kastik għas-slim tagħna waqa' fuqu. Biex aħna stajna ikollna paċi malla li issa għandna dil-paċi malla. Pawlu jgħid fir-Ruman 5 la darba aħna ġustifikati bil-fidi għandna slim malla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta slim Ġesu akkwistawlna il għaliex il-kastik ta' dnubna ħadu fuq nnifsu. U allura bil-ġrieħ tiegħu aħna fiqna. Aħna diġà fiqna u allura qed jitkellem dwar fejqan spiritwali, fejqan tar-ruħ, il għaliex fejqan fiżiku naħseb kollha kemm aħna mbagħtu mhix ħaġa. U nistgħu nipprova nkunu infejqin minnha. Qed tifhem. Ġesu għati fejjaqna fiżikament ukoll meta qajjimna fl-aħħar jum. Ma hekk qed jaċċenna il-fejqan spiritwali tagħna. Il-kol kemm aħna bħal naċ żvijajna. Kull wieħed minna dar għal triqtu stess. Iżda s-sit waqqa fuqu l-inikwità tagħna l-koll. U Alla bħal kieku jrid jurina bid-der illi dik l-inikwità dak id-dnub illi waqqa fuq Ġesu irrappreżenta bid-dalma illi waqgħet fuq il-pajjiż meta Ġesu kien mislub. Tgħidi dalma ta' 3 sigħat, però ftakar li dak li kien imdender mas-salib ċertament huwa bniedem. Huwa bniedem fil-vera sens tal-kelma. Bniedem bħalna.
ma wkoll Alla. U allura il-valur ta' mewtu huwa valur infinit. U għalhekk mhux każ ta' wieħed imut flok l-ieħor. Tiftakru l-Massimiliano Kolbe, il-Patri Franġiskan li miet minn flok raġel ieħor. Wieħed minn flok l-ieħor. Bniedem għal bniedem. Ġesu huwa bniedem, ma wkoll Alla. U allura jista' jmut għal ħafna minn flok ħafna nies. Ġesu ħapostna fuq il-Kalvarju sofra l-ġudizzju minn flokna. Minn flokna. Galatin 3, Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar saħta għalina. Is-saħta tal-liġi miksura kienet fuq. Fuq dak li osserva l-liġi saliċken virgola, saliċken dettall. U allura il-ġudizzju is-saħta waqgħet fuq għax hu miktub misħud kull min huwa mtendel mal-għoda. Turija ta' l-imħabba tal-Alla li warrab il-libnu biex jirċievi lilna. X'taħsbu? Warrab il-libnu, liben etern tiegħu li jsejjaħlu il-maħbub tiegħi, li fih ruħi titaxxaq. Iwarbu biex jirċievi lilna. F'dan il-imħabba jgħidilna Ġwanni. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, mhux aħna minna l-ewwel pass, it-tielet. Aħna riċevituri kbar tal-imħabba tal-Alla, bħalma Alla donaturi kbir tal-imħabba tiegħu. Mhux illi ħabbejna l-Alla imma hu ħabna. Tgħid li rid prova ta' dan, x'evidenza għamla ħabna billi bat libnu bħala l-propizjazzjoni għal dnubietna. Tal-mwad il-kelma l-ħwa. Għamlu sforz. Il-propizjazzjoni għal dnubietna ġifieri Alla kien maddab inkurrat għalina il-midinbin għax irribellajna kontrih u bir-raġun ikun maddab kontrina. Imma bis-sakrifiċċju ta' Ibnu Ġesu dik il-kollera, dik l-għadab twarbet u minn flok l-għadab tiegħu issa x'għandu Alla lina it-tbissima tiegħu. Alla jirċivina fiħdanu, jililqana, li jagħtina merba. Bħalma il-missier irċiva lura l-ibnu tost u immorali u ħażin u ingrat u jirċivih lura b'ċelebrazzjoni kbira. Ġesu kien imwarrab fuq is-salib u għajed diklajt għaliex Alla fiq-dusitu, fiq-dusija inkredibbli tiegħu ma jistax jittollera d-dnub. Għana d-dnub nittollerawh u nemżulu u nillapazzaw. Ma la jistax jittollera d-dnub. Ħabakkuk il-profeta għallu inta għandek għajnejk wis safja biex tħares li d-dnub. U ma tiflaħx tara d-dini. Dak Alla. Dak Alla l-veru. Illi d-dnub ma jittolleraħx u bil-fors ikolli jikkastigaħ. Jekk ma jikkastigaħx id-dnub Alla, mhux Alla. L-univers ħajsir posta disordni, posta anarkija, le Alla jikkastiga d-dnub. Għalfejn Ġesu kien abbandonat fuq is-salib, għaliex għal darba oħra il-profezija hekk kienet tajt. Salm 22 aħna sejħu l-istan tal-Kalvarju. Hekk jibda. Alla tiegħi, għalfejn abbandonajtni. L-esperjenza ta' David li kiteb dak is-salm kienet dwi eku ċkejke minn qabel ta' x'kellu jesperjenza Ġesu fuq is-salib. Affarijiet tal-meravigli vera. Il-ġrajja ta' Ġesu miktuba minn qabel. U anke l-apostli fil-Flatti kapitlu 2 jispjegaw tajjeb Pietru jgħid li dal-bniedem Ġesu merħi skont il-pjan determinat u t-tarif minn qabel talla intom sammartuh ma' salib bidejn nies bla liġi qtiltuh. Dak li ġar fuq is-salib ġara skont u fi qbil mal-pjan etern ta' Alla. U għalhekk dawk il-profezziji mogħtija minn qabel li jasigurawna li ekku.
Dak li ġara kien propjament il-ħsieb tal-Alla mill-bidunet. F'liema sens kien abbandonat Ġesu fuq is-salib meta għedt Alla tiegħi għala abbandonajtni. Ovvjament mhux fis-sens li Ġesu inqata mit-Trinità. Ma tagħmel sens di. U nnifsu qal li jiena u missieri ħaġa waħda aħna. Jekk xi ħadd jistaqsina hemm Alla, iva. Kemm hemm Alla? Wieħed. Dejjem, wieħed. Imma kemm il-persuna hemm f'Alla? Tlieta. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kapaċi nispjegaw le, il-Bibja titkellem imma dejjem. Dejjem. U l-Knisja ma sabitix diffiċli mill-bidu illi ix-xandar lil dan Alla il-ħalliq tas-sema u l-art illi wera lil nnifsu għal kemm huwa wieħed flenti, wieħed fis-sustanza u għat-tlieta fil-persuni. U ma jistgħux nimmaġinaw li Ġesu bħala persuna divina inqata mill-persuna l-oħra tat-Trinità. Ma tagħmel sens. Ġesu kien abbandonat fis-sens li tilef is-sens ta' komunjoni mal-Alla. Xi ħadd jista' jħobbok, però inti ma tħossx dik l-imħabba li hu qed jurik. Il-Missier baqa' jħobbu ma Ġesu ma kienx qed iħoss dik l-imħabba, dik ix-xirka, dik il-komunjoni mal-Missier. Il-Missier qisu irtira d-dawl tal-preżenza tiegħu, tal-ferħ fix-xirka tiegħu. Illa Ġesu esperjenza l-orrur ta' telqa spiritwali maħabba fina. Nfakkarkom Ġesu hawnhekk qiegħed jaġixxi bħala rappreżentant ta' niesu. Ir-rappreżentana fuq is-salib. Tajjeb allura nirriflettu ftit x'qiegħed jiġri hawnhekk. L-ewwel nett, meta nisimgħu Ġesu, il-qaddis tal qed jgħid Eli lema sabaqtani. Qed jurina l-waħx tat-tnub. Il-waħx tat-tnub. Ħadd minna ma jieħdu bis-serjetà biżżejjed it-tnub. Id-diżubbidjenza tagħha Alla. Sikwit niskużawa, sikwit nattuha, sikwit inwadbuha fuq ħaddieħor m'għadux bis-serjetà biżżejjed. Frattant il-Bibja turina u speċjalment hawnhekk Ġesu illi qed iħoss dan l-abbandun minn Alla. Illi id-dnub huwa tal-waħx, id-dnub ġab il-Ġesu f'din l-estremità. Ir-ribellioni insensata tagħna fiex waslitu. Id-dnub, il-Bibja tpenġi bħala lebbra. Lebbra x'inhi? Il-ġdiem. Li inti tkun qed ġismek ikun qed jitħassar u inti qas tinduna. Id-dnub huwa lebbra spiritwali li qed jikolna. U ħmieġ, u bluwa, u ġenn, u diżordni. Id-dnub huwa assurdità. Ma jagħmel sens. Imma ċertament id-dnub irid jitpatta. Issa jew tpatti għalih personalment int f'post li Ġesu jirreferi bħala n-nar ma jintefiex, l-infern, jew tilqa bil-ferħ għal fatt li Ġesu ħa l-pina għal dnubietek fuq innifsu biex inti tkun meħlus. Niftak meta konna żgħar, konna 6 aħna u ma konniex mill-kwietinet u mqarbin konna u konna nagħmlu praspar u meta ommi taqbadni kienet tgħidli issa nħallsek. Jiena meta kont naħseb li ħaddini l-pocket money. Tifhem, xi tfisser issa nħallsek? Issa nħallsek. Tal-ħażel li għamilt il-kontijiet irridu niskwerjawhom flimkien jiena u inti. U meta ma kienx kapaċi illi tiskwerjhom hi, kienet tibgħat il-missier biċ-ċintorin. Alla jitħallas għad-dnub tagħna. Għax Alla. Imma f'imħabtu meta
konna għadna midinbin Kristu mit għalina. Kemm nistgħu nkunu nies ribellużi illi Alla witta triq lesta kollox u nibqgħu ngħidu lek grazzi. L-ingratitudni tal-bniedem, il-ribellioni tal-bniedem. Aħna natajna grazza li Iva. Għarafna li fi Kristu għana seħulu l-ħġeb ta' sostituzzjoni. Kristu mit minn flokna. Narafa din. Irrealizzawa illi kien abbandonat biex aħna l-fidili nkunu mil-qwa. Biex nkunu mil-qwa minn Alla. Meta, per esempio, fil-tib tal-Ebrej, Alla jidilna żgurament mhux sanħallik. Lanqas qatt mu ħanabbandonak. X'wieda din li Alla jidilna qatt mu ħanabbandonak. Qatt. Għaliex? Għaliex Ġesu twarrab minn floki. Ġesu Alla warbu biex il-qalili. Charles Spurgeon, il-predikatur Vittorjan, għandu ħsieb vera sabiħa nixtieq narawlkom. Isimgħu, xi wħud minna kultant naħsbu li nistgħu ngħidu Alla tiegħi għaliex abbandunajtni, ħossuna. Dawn huma staġuni meta l-leqqa tat-tbissima tal-missier iġġarrab eklissi bis-sħab u d-dalma. Iżda niftakru li Alla qatt ma jabbandunana realment. L-abbandun tiegħu huwa biss apparenti. Jidher li telaqna. Iżda fil-każ ta' Kristu kien abbandun reali. Nalu meta Alla jirtiralna xi ftit imħabtu. Iżda fil-każ ta' Ibnu Ġesu, min kapaċi jikkalkula kemm kienet fonda l-agonija li tluq Alla minnu kkawżalu. Fil-każ tagħna l-għajta hija sikwit imlisna minħabba nuqqas ta' fidi. Għax ma nemnux il-weda ta' Alla li jien qatt ma nabbandunakom. Għalli jien nuqqas ta' fidi. Fil-każ ta' Kristu kienet għajta ta' fatt terribli għax Alla realment dawwar wiċċu minnu għal xi żmien. Orruh imsejkna mdejqa li darba ammart fid-dawl ta' wiċċ Alla iżdissa tinsab fid-dalma ftakar illi ma abbandunakx realment. Alla fl-oskurità u xorta waħda Alla tagħna daqskemm meta naraw fit-tija tal-grazzja tiegħu. Iżda la darba mqar il-ħsieb illi abbandunana jikkawżalna agonija qawwija, kif nistgħu nimmaġinaw liema intensità ta' gwaj esperjenza s-Salvatur meta sklama Alla tiegħi Alla abbandunajtni. Ġesu kien lest li jgħaddi minn dik l-esperjenza terribli biex jesprimi magħna il-profondità tal-imħabba t'Alla. Alla l-missier li ħabna u allura tagħna ma frankajiex l-istess ibnu imma ta' ħalina l-koll biex miegħu jagħtina b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Hawn hija l-profondità tal-imħabba tas-Salvatur. Ebda sofferenza akbar minn tiegħu ħadd ma jista' jgħid li jiena batejt aktar. Matthew Henry, il-kommentatur, jgħid l-ilment ta' Kristu kien l-aktar wieħed waħħaxi li qatt tlissen għax esprima l-agonija ta' ruħu meta l-missier irtira il-konsolazzjonijiet tal-preżenza tiegħu. U allura għandna dan il-xenarju hawnhekk, Ġesu mislub fid-dalma, hemm is-soldati għassa tiegħu. Is-soldati qegħdin letteralment fgati f'din id-dalma u jisimgħu dilajta u waqqas għandhom idea x'qed jiġri. Waqqas idea. Infatti ħasbuh li daqet isejħel l-Elija għax Elija u meta il-bniedem naturali, il-bniedem mingħajr l-għajnuna tal-Ispiritu Santu iħares l-salib ma jara xejn speċjali. Ma xejn speċjali. Kemm Iżrael dam taħt il-ħakma Rumana
inqatlu eluf tal-Lut, Ġesu wieħed minnhom. U min huwa bla fidi, Ġesu huwa wieħed bħall-oħrajn li miet fuq salib. Forsi bħatna l-oħra li mietu fuq salib. Il-bniedem natural mingħajr il-grazzja ma jasalx biex jilqa' lotja indeskrivibbli tal-Alla. Fatti Pawlu nnifsu jgħidilna li l-bniedem naturali, aħna kif niġu fid-dinja maqtuwejn minn Alla mingħajr il-grazzja tiegħu. Il-bniedem naturali ma jaċċettax il-wejx l-Ispiritu tal-Alla għax huma blu għalih u lanqas kapaċi jifhimhom għax huma evalwati spiritwalment. Jekk ma jkunx l-Ispiritu Santu jiftilna għajnejna, tiftakru meta Sawl ta' Tarsu mbagħad mar Ħananija għandu biex jagħmdu u waqgħu qishom qxur minn għajnejh. Il-bniedem naturali għandu dak il-qxur illi bihom ma jarax. Alla jrid jagħtina viżjoni ġdida, vista ġdida biex naraw il-ġmiel u l-eċċellenza u kemm verament Ġesu jotta lina bħala s-sostitut tiegħi. Hawnhekk għandna allura l-aħwa is-sejħa għal fidi. Alla qed isejħilna biex aħna nafdaw fih, biex aħna niġru għan Ġesu ħalli nħbew fil-kustat tiegħu. Ħanħbew fih għax nafu l-ġudizzju ġej. U hemm bżonn inkunu imkennin. Hemm bżonn inkunu insibu rifuġju fih. Ġesu id-dawl tad-dinja għadda minn dik id-dalma. Xi ħaġa li fil-bidu tal-Vanġelu f'Mattew kapitlu 4, meta Ġesu ħareġ jippriedka l-ewwel darba, Mattew jgħidilna li n-nies qed jikkwota minn Iżajja, in-nies li kienu bil-qiegħda fit-dalma raw dawl kbir. U dawk bil-qiegħda fl-art u f'dell il-mewt żernaq fuqhom id-dawl. Żernaq fuqek id-dawl. Meta tħares il-Kalvar x'tara? X'tara? Sempliċi tlet irġiel qed imutu f'agonija. Jiena nara s-salvazzjoni ta' ruħi. Jiena nara id-dawl tas-salvazzjoni tiegħi. Xi ħaġa li David bil-fidi seta' jgħid il-mulej huwa d-dawl is-salvazzjoni tiegħi minn għandi nibsa. Il-mulej huwa qawwa ta' ruħi minn għandi nitwerwer. Hemm jinġabar il-sigurtà kollu tagħna. Dik l-għajta tal-abbandun illi Ġesu għajat fuq is-salib. L-ben etern tal-Alla. Għajata propjament biex aħna minn nies frustieri, barranin, eżiljati minn Alla, insiru uliet adottivi tiegħu. Pawli jgħidilna meta waslet il-milja ta' żmien Alla bat l-ibnu mwieled minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi. U għalhekk m'għadniex aktar il-sira imma wlied. U la darba ħna wlied Alla bat l-Ispirtu tibnu fi qlubna jgħajja xiex. Abba missier. Abba missier. Dak li kisbinna Ġesu. Ġesu bil-mewta tiegħu fuq is-salib jintroduċina iddaħħalna fil-familja tal-Alla. Fa qabel konna frustieri issa ninsabu mill-qwejn minn Alla. Thomas à Kempis, awtur Kristjan xi 600 sena ilu, ħallina ħafna meditazzjonijiet fuq il-mewt ta' Kristu. U darba jinfexxek kara. Fis-salib is-salvazzjoni, fis-salib il-ħajja, fis-salib il-protezzjoni kontra l-dewwa, fis-salib id-gawdija ta' ħlewiet smewwitin, fis-salib saħħa fil-moħħ, fis-salib ferħ fl-ispirtu, fis-salib l-eċċellenza tal-virtu, fis-salib il-perfezzjoni tal-qdusija. M'hemm la salvazzjoni għar-ruħ u lanqas tama ta' ħajja eterna ħlief fis-salib. Ikun infaħħar Ġesu Kristu u għal dejjem ikun infaħħar. Amen.
Lawa irriflettu ftit fuq dak li smajtu mbagħad inkun nistgħu nibdew nitolbu.